L-avukat tal-Aqda Repubblika u l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi kompla bl-attakki insensati tiegħu din id-darba kontra l-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono. F'kitba fuq Facebook Azzopardi saħansitra sejjaħ lil President Spiteri De Bono u lit-tim tagħha bħala inkompetenti. F'kitba ferm negattiva l-perċimes tal-Blue Heroes saħansitra uża kliem dispreġġjattiv ieħor fil-konfront tal-President bħal fost l-oħrajn qed tiġi ta' tqum u injorat. Dan wara li fil-Palazz ta' Sant'Anton l-eċċellenza tagħha laqgħet delegazzjoni tal-Gvern li ppreżentatilha dokument ta' konsultazzjoni dwar il-Viżjoni Malta 2050 u għax fosthom kien hemm preżenti l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri u Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Ronald Mizzi. Fil-waqt li sejjaħ din il-vissjoni tal-Gvern li ntlaqet b'mod pożittiv mill-imsieħba soċjali kollha ta' pajjiżna bħala it-toqba tajni, Jason Azzopardi anke attakka lil Ministru Xkembri u sejjaħlu bħala maħmuġ. Ta' min ifakkar li l-Avukat tal-Aqda Repubblika fil-festi tal-Miliet u l-ewwel tas-sena talab għal numru ta' inkjesti maġisterjali inkluż kontra l-istess Ministru Martu li dakinhar kienet qed tistenna tarbija. Din it-talba bħal maġġoranza kienet ġiet miċħuda kemm minn maġistrat u wara min imħallef fi stadju ta' appell minħabba li Azzopardi lanqas biss kellu provi biex jiġġustifika l-akkużi tiegħu.